Fil-katekezi tagħna llum eżistijaj waqt li ser inkomplu nirriflettu dwar l-Ispirtu Santu fil-kitbiet u l-ħajja ta' Santa Faustina Kowalska skont kif insibuhom fid-djarju li hija kitbet taħt ubbidienza il-ħnina divina f'ruħi. Sejri naraw issa il-kwistjoni ta' discerniment. Għalis issa rajna il-ftuħ għal-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-ħajja ta' Santa Faustina u rajna u ftakru li qegħdin nieħdu l-Santa Faustina bħala eżempju għalina mhux biex neħlu ma' Faustina imma żilt li nażel lilha minħabba li hija waħda mill-qaddisin popolari u meta l-Knisja tikkanonizza lil xi ħadd tkun qed turina li anke t-triq tal-ħajja tal-Ispirtu fil-ħajja tiegħu hija triq awtentika li aħna nistgħu anke noqogħdu fuqha. Għalhekk qed nażel anke lilha minħabba devozzjoni kbira li ħnina divina li hawn u ovvjament Faustina tidħol fin-nofs, però xtaqt li anke niskopru dan l-aspett fil-ħajja tagħha. Sissa rajna kemm Santa Faustina kienet verament soru miftuħa għal ħidma tal-Ispirtu Santu. Rajna dan b'diversi modi. Però Santa Faustina fejn jidħol il-ftuħ għal ħidma tal-Ispirtu anka kif hija fil-Bibbja u fit-tradizzjoni soda u qawwija ta' Knisja Kattolika, ma rridux inkunu naiv, ma rridux inkunu inġenwi, ma rridux inkunu li nemmnu illi kull ispirazzjoni li jkollna ġejja mill-Ispirtu Santu, kull fenomenu li jista' jidher sopranaturali ġej minn Alla. Noqogħdu attenti għaliex l-affarijiet jistgħu jiġu mill-bniedem b'mod konxu jew b'mod inkonxu, jiġifieri b'mod li jaf jew b'mod li ma jafx. Jistgħu jiġu mix-xitan illi qarraq u li jinganna u x-xitan ftakru li huwa fin. Ix-xitan kif kienu ħobb jgħidlu San Juan Bosco huwa ximja di Dio, huwa ix-xadina tal-Alla, xadina għaliex għax ix-xadina tixbaħ il-bniedem timita l-bniedem u x-xitan jipprova jimita lill-Alla. Għalhekk tant drabi x-xitan joħloq affarijiet, jivvinta affarijiet, jittanta b'affarijiet li jistgħu jidhru tajbin u mbagħad mal-medda ta' snin jirriżultaw li mhumiex u għalhekk iqarraq u jinganna. Parabola għal turina da moċċar hija l-parabola tal-qamħ u s-sikrana li jidhru l-istess imma biżmien wieħed jinduna li dik hija sikrana u mhux qamħa. Mela qed ngħidu kollox jista' jkun mill-bniedem, mill-qerq tax-xitan jew inkella mill-Ispirtu Santu. Id-discerniment huwa illi inti tażel tgħaddi minn proċess ta' talb, proċess ta' pariri, fejn inti tkun proċess anke li huwa biex ngħidlek intellettwali, illi lilna jgħinna sabiex aħna naraw il-possibilità illi l-affarijiet minn fejn ikunu ġejjin. Għalhekk hija importanti ħafna għalina illi aħna nkunu nistgħu anke nitgħallmu kif nagħmlu dawn il-proċessi ta' discerniment fil-ħajja tagħna. U dan sabiex aħna stess nevitaw anke possibilitajiet ta' xi tip ta' inganni f'ħajjitna jew ftuħ għall-ħidma tal-Ispirtu illi imbagħad jirriżulta li ma jkun hemm l-ebda ħidma tal-Ispirtu tal-Alla. Sa Santa Faustina konxa minn dan kollu hija titlob dejjem dil-għajnuna ta' diversi anka diretturi spiritwali illi hija kellha primarjament tnejn. Issa ħnibdew naqraw bil-mod il-mod eżistijej il-biċċiet mid-djarju illi jitkellmu mid-discerniment. Darba tikteb Faustina f'paragrafu 269, meta kont spiċċajt novena lill-Ispirtu Santu għall-intenzjoni tal-konfessur tiegħi,
Tirreferi għal Dun Sopoċko illi l-lum anka huwa beatu. Il-mulej weġibni. Jiena kont u rejtulek ukoll qabel mas-superjuri tiegħek bagħtuk hawnhekk. Bħalma inti taġixxi mal-konfessur tiegħek. Hekk ukoll jiena naġixxi miegħek. Jekk inti taħbilu xi ħaġa, ukoll jekk tkun liċken waħda mill-grazzji tiegħi, jiena ukoll ninħeba minnek. U inti tibqa' waħdek. U għalhekk jien għamilt ir-rida tal-Alla. U paċi profonda imliet li ruħi. Issa jiena nista' nifhem kif il-mulej jiddefendi il-konfessuri u jħarishom. Xtaqt illi nibda hekk il-fażi tad-disċerniment bil-rol tal-konfessur hawnhekk għal diversi raġunijiet. Għaliex l-umiltà tirrikjedi li aħna ma nippruvawx nagħmlu disċerniment waħedna eżistijaj, imma għandna bżonn il-għajnuna. Għaliex għax jekk inti tkun ingannat, jekk inti taħseb xi ħaġa ġejja minn Alla fil-ħajja tiegħek u ma tkunx, inti kif tista' tara? Inti tista' tinganna anke lilek innifsek huwa xi ħadd li huwa barra minnek li jista' jara s-sitwazzjoni aħjar. U għaldaqstant huwa importanti li aħna jekk irridu ngħixu l-ħajja fl-ispirtu ikonna il-ftuħ għall-ħajja tal-ispirtu, għaldaqstant aħna irrid ikonna anka min jigwidana. Ma nimxux waħedna. Faustina din tal-meta. U kienet titlob l-Ispirtu Santu għal bżonnijiet tal-konfessuri tagħha. U dina kienet importanti. Eżisti. Il-ftuħ għall-Ispirtu Santu li titlob l-Ispirtu Santu għall-konfessuri għaliex fl-aħħar mill-aħħar huwa l-Ispirtu li jaħdem fil-persuna u l-Ispirtu li jaħdem ukoll fil-konfessur. Huma it-tnejn li huma flimkien. Issa dawn it-tnejn li huma flimkien aħna għandna bżonnhom fil-mixja tal-ħajja tagħna. Mhuwiex il-konfessur isul fuq mill-Ispirtu Santu, le hija dejjem ħidma waħda tal-Ispirtu. L-Ispirtu li jaħdem fil-persuna huwa l-istess Spiritu li jaħdem fil-konfessur, fil-direttur spiritwali. Huwa l-istess. U għax huwa l-istess Spiritu ma jikkontradixxix lilu nnifsu. L-istess Spiritu qaddis isaffi il-persuna u jsaffi wkoll id-direttur spiritwali biex ikun ta' dawl għal dik il-persuna. Issa għek Ġesu qed jurija qed jgħidilha Faustina li fil-każ tagħha hekk dan id-direttur spiritwali biex ngħidu hekk għażilula minn qabel ma għażluh is-superjuri għaliha u kien diġà urjula fit-talb. Din hija realtà illi aħna narawha fil-ħajjiet ta' ċerta qaddisin illi speċifikament il-mulej ikunu rihom minn ħajkun id-direttur spiritwali tagħhom. Ċertament ma nix naħsbu u nipretendu illi din il-ħaġa aħna tiġri dejjem f'kollox u ma' kulħadd. Għax mhuwiex il-każ. Mhuwiex il-każ illi f'kollox u ma' kulħadd dejjem hemm illi Alla jrid jirrivelak, irid jurik min se jkun id-direttur spiritwali tiegħek. F'ċi każ il-mulej jista' jagħmilha fil-każ ta' Faustina, rajt kellha daw id-doni sopranaturali kien jurija b'dal mod, imma xi drabi il-mulej jista' anke jpoġġiha fil-qalb tiegħek jekk tħossha f'qalbek u mbagħad inti tistaqsi dik il-persuna u jaċċetta jew taċċetta. Xi drabi m'hemmx għalfejn dawn rivelazzjonijiet wieħed jara ftit min jista' jakkumpanjah fil-mixja tiegħu. Iktar profond huwa dak li jgħidilha Ġesu bħalma inti taġixxi mal-konfessur tiegħek hekk ukoll jiena naġixxi miegħek. Jekk int taħbilu xi ħaġa ukoll jekk tkun liċken waħda mill-grazzi tiegħi,
jiena ninħeba minnek u inti bqa' waħdek. Dinja profonda. Eżisti. L-ewwel ħaġa, Ġesu irid il-Fawstina tkun trasparenti mad-direttur spiritwali tagħha, li fil-każ tagħha kien anke l-konfessur, m'hemmx għalfejn id-direttur u l-konfessur ikunu l-istess persuna, anke għaliex id-direttur spiritwali m'hemmx għalfejn jkun saċerdot. Ma Ġesu hawnhekk jgħidilha biex tkun trasparenti miegħu. Trasparenti bil-grazzi li huwa jagħtiha. Trasparenti b'dak li hu jagħmel fiha. Trasparenti b'dak li huwa ikun qed jagħtiha, b'dak li tkun għaddejja minnu. Għaliex tkun trasparenti? Għax l-ewwel ħaġa l-grazzi li Alla jagħti ma tihomx għalina nfusna. Imma l-grazzi li Alla jagħti jagħtihom għall-komunità. Jagħtihom għall-Knisja. U din hija realtà illi aħna għandna bżonn. Illi nitgħallmu li kull don, kull grazzja ma nagħmluhiex tagħna. Aħna għandna ħafna din it-tentazzjoni, għandna ħafna din it-tendenza illi kull don nippruvaw nagħmluh tagħna. Mentri kull don mhuwiex tagħna. Kull don huwa tiegħu. Irdu narfu li ma nistgħu qatt nagħmlu l-ebda grazzja tagħna. Imma kull grazzja hija tiegħu. U dan eżistijaj irridu nimmaturaw fih. Kull grazzja ta' Ġesu u tal-Knisja. Jagħtiha lill-Knisja, lill-komunità permezz tagħna, permezz tiegħek. Imma mhux tiegħek, permezz tiegħek. U għalhekk jitlob li tkun trasparenti x'il-grazzja ta' Ġesu u hija l-Knisja. Aħna għandna wisq it-tendenza li ngħid id-don tiegħi, it-talent tiegħi. Dak li Alla tani isu huwa tiegħi. Il-verità mhijiex hekk eżisti. Dak kollu li Alla jagħtina jibqa' tiegħu. Jibqa' fidejh. U l-mod kif dan jiġi salvagwardjat huwa billi jibqa' tal-Knisja, billi jibqa' fil-Knisja. Ekki eżistijaj il-ħajja tagħna bħala nsara. Dan huwa tal-im netina ka San Pawl fl-aħħar mill-aħħar li kull don tal-Ispirtu Santu jagħtiha l-bini tal-komunità. Kif jidna San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu l-Korintin kapitlu 12 jitkellem mod estensiv fuq din ir-realtà. Allura li persuna tkun trasparenti mad-direttur spiritwali qed tpoġġi anka biex ngħidu hekk il-grazzja li Alla jaħdem fiha mhijiex iżomm għaliha imma tpoġġiha taħt il-ħarsien tal-Knisja stess fil-persuna tal-konfessur eżisti. Mela dik hija raġuni ħafna importanti li anke mingħand Fawstina għandna nitalmu din il-ħaġa. Iridu npoġġu kollox taħt il-ħarsien ta' discerniment ta' superjuri tagħna. Daw il-każ huma reliġjużi, saċerdoti, però anke laiċi. Eżisti l-Knisja takkumpanjana f'livelli differenti. Imbagħad Ġesu jgħidilha ħaġa jgħidilek int taħbi minnu jien ninħeba minnek, dan mhux rikat. Dan mhux rikat. Hawnhekk għandna laqda profonda li Ġesu qed jurija kemm hu l-konfessur, issa f'dan il-każ il-konfessur u saċerdot, Ġesu s-saċerdot huma ħaġa waħda. Darb'oħra Ġesu l-Fawstin jgħidilha illi fil-qrar is-saċerdot huwa bħal screen għal Ġesu. Huwa bħal screen dak li qiegħed jinħeba warajh Ġesu, ma din hija vera s-saċerdot verament huwa preżenti fil-persuna ta' Ġesu. Verament huwa preżenti fil-persuna ta' Ġesu. U kemm għandna bżonn niskopruha eżisti. Illi Ġesu huwa preżenti fil-foqra, preżenti fil-Ewkaristija, Ġesu huwa preżenti fil-Bibja, huwa preżenti fil-ħolqien, huwa preżenti fil-komunità, preżenti fis-sagramenti, huwa preżenti fis-saċerdot.
Ħanieħdu sil-toħra fejn Faustina tkompli hekk tgħidilna titkellem bil-mod dwar dan id-discerniment permezz tal-konfessuri. Number 6478 jiena għandi nitlob ħafna għal kull wieħed mill-konfessuri tiegħi sabiex u jakkwista d-dawl tal-Ispirtu Santu. Din kemm hija importanti. Anke aħna qabel ma mmorru nqerru, qabel ma mmorru nieħdu parir, nitolbu lill-Ispirtu Santu idawwal il-konfessur tagħna. Nitolbu lill-Ispirtu Santu idawwal jagħti d-dawl għaliex jekk ma nkunux nafu li l-ħaġa ġejja mill-Alla dak li dun nitkellmu dwaru aħna u mhux mill-bniedem. Imma importanti li aħna l-qattana fid-direzzjoni fil-qrar qabel ikunu preċeduti bit-talb. Xi kuntant issib nies fejn fien imur idwant parirant qassis ishom sirinant psychologist. Jew il-qrar tas-sibt u l-ħadd fil-kju fis-sakristija jew ma nafx fejn, imma titlob minn qabel jekk tgħidlu lej saċerdot li ħammur għandu għatih id-dawl nebħu tih il-grazzja li jifhem l-istat tar-ruħ tiegħi. Għandna bżonn nitalmu nitolbu ħalli jkollhom id-dawl tal-Ispirtu Santu. 658 fid-djarju tagħha Faustina tkompli tikteb dan. U hawnhekk hija xi ħaġa li d-direttur spiritwali tagħha Patri Andras kien qalilha. Kien qalilek. Kun naf li dawn huma affarijiet qalu diffiċli. L-affarijiet li kienet għaddejja minnhom. Id-direttur spiritwali prinċipali tiegħek u l-Ispirtu Santu aħna nistgħu biss nagħtu direzzjoni lil dawn l-ispirazzjonijiet imma d-direttur veru tiegħek u l-Ispirtu Santu. Din hija ħaġa li kont qed ngħid fil-bidu. Id-direttur vera dak li jmexxi r-ruħ u l-Ispirtu Qaddiż dina xtaqt ninkludiha għaliex hawn min imorlok f'estremi, hawn min speċi ta' u Alla biss għandna anke tendenzi f'ċerti għaqdiet u movimenti eżistijaj u Alla biss ixtek teskludi l-Knisja li mhix f'posta, imbagħad hawn minnu min-naħa l-oħra speċi ta' kollox isu Alla ma jidħolx direttament imma dejjem permezz ta' persuni oħrajn. Mentri laqqas dik mill-pożizzjoni s-sieħa tal-Knisja eżistijaj. Hija tnejn li huma flimkien. L-Ispirtu jaġixxi fir-ruħ u jaġixxi permezz ta' Knisja dawn bħal grazzi. Hemm il-grazzi li jagħtina permezz tas-sakramenti, allura permezz ta' Knisja, u l-grazzi li jagħtina direttament fit-talb tagħna. Id-darbtejn huwa l-Ispirtu Santu li jaġixxi fina, imma jaġixxi b'ġewż modalitajiet differenti. Sa hawnhekk id-direttur ta' Faustina jagħmilha ċara li u l-Ispirtu li hu l-vera direttur. Idel aħna nistgħu biss nagħtu direzzjoni lil dawn l-ispirazzjoni. Ġifieri hemm bżonn li aħna kif nilqgħu l-ispirazzjoni u ngħixuha huwa ħafna importanti. 1752 insibu hekk. Taħt id-direzzjoni tal-Imgħallem Ġesu li hu stess ikkmandani nagħmel dan l-irtir u li għażel ġranet meta kelli nagħmlu jiġifieri 3 ijiem ta' qabel Pentekoste u li hu stess mexxa l-irtir. Iżda jinstaqsejt il-konfessur tiegħi jekk kellix nagħmel irtir bħal dan u tani l-permess tiegħu. Staqsejt ukoll il-madre u ju kol tatni l-permess tagħha. Kont iddeċidejt li ma kont se nagħmel l-irtir mingħajr il-permess tas-superjuri. Bdejt novena lill-Ispirtu Santu u sennejt it-tweġiba tal-madre superjura. Hawnhekk eżistijaj hija ħafna ċara. Faustina minkejja li tħallit nebbieħ tal-Ispirtu, però hija tobdi ir-rappreżentanti ta' Ġesu fuq dil-art li kienu l-konfessur u għax kienet reliġjuża anke il-madre superjura tagħha. Hawnhekk għandna għaqal werf kbir. Ejju eżistijaj ma jkunniex it-tentazzjoni li naħsbu illi għax xi ħaġa ġiet f'moħħok allura inti taqbad tagħmilha. Le,
tuħu l-pariri. U x'jiġri hawnhekk issa l-importanza l-ara qed tikteb Fawstina, x'jiġri jekk niġu f'sitwazzjoni ta' konflitt bejn li tħoss f'qalbek quddiem Alla u dak li tgħidlek il-Knisja? Hawnhekk Fawstina, u din hija tradizzjoni soda tal-Knisja u l-ħajja ta' diversi qaddisin, l-għażla hija li tagħmel dak illi titlob minnek il-Knisja. L-għażla hija li inti tagħmel dak li il-Knisja tgħidlek, l-konfessur jgħidlek. Imma tgħidli jekk jgħidlek kontra dak li qed inħoss fit-talb, dak li l-muli jurini ma nafxiex. Ibqa' isma' il-leħen tiegħu fil-Knisja, dak huwa żguru ċert, għax il-bqija tista' tkun ingannat u ingannata. Dan huwa il-punt eżisti li għamilna qaddisin jew le. Il-punt li jista' joħroġna mill-ubidjenza lilna dejjem tista' toħroġna minn ħafna inganni fil-mixja tal-ħajja tagħna. Dejjem tista' toħroġna mill-inganni fil-mixja tal-ħajja tagħna. Għax aħna faċilment nistgħu nkunu ingannati. Għalhekk inħeġġiġkom ħafna mill-qalb. Xi drabi jista' jkun li l-Knisja ma tifhmikx mill-ewwel, id-direttur spiritwali, il-konfessur ma jifhmikx mill-ewwel, imma tibqa' titlob, tibqa' tiddialoga, tibqa' dej il-mixja tiegħek. Sakemm tasal bil-mod, tant qaddisin waslu bil-mod bħalma kien San Piju tal-Pjagi, bħalma kien Don George Preka f'pajjiżna fejn mhux mill-ewwel kien mifhum l-Knisja, ma fi proċess il-verità ta' dak li Alla kien rid jagħmel fih u permezz tal-mużew, allura l-mulej ħarġu anka fil-beraħ dan kollu, imma bi proċess twil, proċess ta' ubidjenza, proċess ta' tisfija, proċess ta' purifikazzjoni, li huwa proċess importanti ħafna fil-mixja tagħna. Issa din eżistija realtà illi aħna trid tgħinna. Id-realtà anka meta jkollna ħanidu dan is-salib, dan in-nuqqas ta' ftehim jista' jidher mu Alla li jmexxi kollox. Alla li għat id-dawl. Alla li nebbaħ. Allura ejjew eżisti mill-qalb. Mill-qalb u mill-qalb. Infittxu f'kollox ir-rieda tal-mulej. Ninfetħu għall-Ispirtu Santu, però noqogħdu attenti li ma nkunux ingannati bina nfusna jew mix-xitan, u biex jissalvagwardjana dan għandna bżonn id-direzzjoni spiritwali, l-għajnuna tal-Knisja li mhix hemm biex tirreżisti l-Ispirtu, imma hemm biex tiggarantixxi il-ħidma tal-Ispirtu. Jalla ikonna l-erf tal-qaddisin u ngħixuh dan l-erf biex bekk dak li l-mulej jrid jagħmel fina u bina iseħħ finu f'waqtu u jħalli l-frott li għandna bżonn.